Okay, the interest stake might have been big, but I mean, the sum which was kind of repeatedly requested was rather substantial. Huwa b'dan il-mod li Giovanni Kessler, id-Direttur Ġenerali tal-Ufficcju tal-Unjoni Ewropea kontra l-frodi, l-OLAF, jiddeskrivi s-somma li allegatament intalbet minn negozjant Malti biex jorganizza laqgħat bejn is-Swedish match u John Dalli. Fil-konferenza tal-ahbarijiet intqal li l-ebda somma ma kienet aċċettata lanqas fi stadju preparatorju. Issemma wkoll li n-negozjant Malti allegatament organizza żewġ laqgħat bejn Dalli u l-kumpaniji tat-tabakk. This Maltese entrepreneur organized over last time 2 meetings with the commissioner and representative of the let's say students companies. Fil-konferenza tal-ahbarijiet ma kienx hemm konferma li jisem dan in-negozjant Malti huwa Silvio Zammit, l-ex viċi sindku nazzjonalista ta' Taslima. Kessler qal li m'hemmx evidenza tal-parteċipazzjoni ta' John Dalli, iżda żied li ċ-ċirkostanzi juru li Dalli seta' kien jaf dak li kienet jiġri u m'għamel xejn. Din kienet l-unika akkuża fil-konfront ta' Dalli. Our conclusions, I repeat, is that he was aware of a person close to him asking for money. Fl-istess konferenza tal-aħbarijiet spikkaw il-mistoqsijiet tal-ġurnalisti li ma bdewx jifhmu għaliex il-Kummissarju John Dalli irreżenja. Because I think it's a common practice in the wonderful world of lobbyism that lobby firms approach companies and associations pretending they have close contact to commissioners. So should all commissioners resign? I mean, I don't understand really why it's a resignation offence to know of something unless you indicated that you were favourably inclined to offer it. So if someone makes an indecent proposal to you, as Swedish Match described it, is that really your fault? Intant f'intervista ma' Europe.eu ftit tal-ħin qabel ma bdiet din il-konferenza tal-aħbarijiet, John Dalli għalli għall-kontrarju ta' kif in il-proċedura huwa ma natax ċans jagħti il-verżjoni tiegħu qabel inħareġ ir-rapport finali ta' investigazzjoni minn OLAF. Ikkonferma li wasar jaf dak li fih dan ir-rapport minn nota ta' spjegazzjoni li nqrat lilu mill-President tal-Kummissjoni Ewropea, José Manuel Barroso. John Dalli qal li tul din l-istess laqgħa huwa ntalab jirreżenja. Dalli qal li b'dak li ġara possibilità li r-reviżjoni tal-leġislazzjoni dwar prodotti tat-tabakk ma tiġix fis-seħħ u dan ikun ifisser gwadan kbir għall-industrija tat-tabakk.